Imxejna dejjem skont il-liġi, nixtiequ jkollna d-dar tagħna. Kliem Lorina Wendru li nhar il-ħamis se jaraw il-MEPA tieħu deċiżjoni dwar il-każ tagħhom fin-Nadur li ilu jkaxkar għal dawn l-aħħar 12-il sena. Lura fl-2003 huma applikaw biex jibnu d-dar tagħhom, però minkejja li fil-pjan lokali artom tinsab fiż-żona residenzjali għal snin twal sabu ntoppi u sofrew inġustizzji. Dan biex sidin ta' proprjetajiet li jinsabu faċċata ta' din l-art, inkluż nies qrib Giovanna De Bono, ma jkollhomx il-veduta tagħhom mimsusa. Il-koppja ġenituri ta' żewġ ulied qed jitolbu li jieħdu dak li ngħatalhom bidritt mill-qorti. Daqs xahar ilu xahrajn li qalet li mhu bl-inġinier bil-perejt biex imur nkompli x-xogħol. Issa jien għamilt application bil-MEPA biex intalla l-ħajt. Biex ittun killix kif suppost. Minkejja li l-Green Area tinsab li lin mill-art tagħhom darba wara oħra sabu ostakli minn amministrazzjoni nazzjonalista. Estendew il-Belvedere quddiem ir-raba tagħna biex aħna neħħulna l-entratura minn fuq it-triq. Saħansitra l-art tagħhom ġiet espropjata sakemm din ingħatatilhom lura wara li l-każ ittieħed quddiem il-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja. Minkejja li l-qrati tawhom raġun iħossu li hemm min qiegħed jagħmel minn kollox biex iwaqqafhom milli jieħdu dak li hu tagħhom bid-dritt. Kollox jaqafu hekk isek tgħid imma għax kemm jagħmlu affarijiet kontri tibda timmaġina li qed nagħmel affarijiet ta' barra minn hawn, minn kollox għaddejt minn il-qorti tgħodna raġun u ma nistgħux nimxu. Fil-jiem li għaddew il-Partit Nazzjonalista permezz tal-medja tiegħu u d-deputat Chris Said komplew l-attakk tagħhom fuq il-ħolma ta' din il-kopja li tennewna li għal kontrarju ta' dak li ġiel intqal fil-mezzi ta' xandir m'għandhom l-ebda rabta politika. Xi kultant qed ngħidlek, tiġġennin għax tibda you start doubting yourself għax aħna provajna dejjem nimxu bis-sewwa u insibu dawn l-intoppi kollha kontrina. Li aħna laqas stajna nimmaġinaw. Staqsejnihom għal daqstant x'inhi x-xewqa tagħhom f'dan kollu. Il-bejta tagħna dik kiena xtaqt. Id-dar tagħna, l-ewwel dar ta' familja kulħadd meta jiżżewġu hekk ikollhom id-dar ta' għalihom u jien dik li xtaqt. Li ħadd bil-qorti li nuħdu li qalet li darba darbton tlieta. U jkollna d-dar tagħna. U li nitfa' l-application għal bini kif tfajta 12 sena ilu. Din ir-raġuni. Forsi konna fejn noqogħdu xi darba. Din ir-raġuni.